niftakar li lila biloħla daw li għati kbir Alla idden li l-min jaħkima rott il-ħnina l-sit saħħa l-ħaddim sedda il-aqda fil-Maltin u Islim. Eccellenza Ambasċatur u Sinjura Spiteri, membri tal-Kunsill tal-Akkademja, Sinjuri. Niftaħ din is-serata billi qabel xejn nirringrazzja lilek, Eccellenza, li għal darb'oħra lqajtna f'dan il-palazz għal din iċ-ċeremonja li tfisser ħafna l-Akkademja tal-Malti. Il-fatt li l-ogħla awtorità ta' pajjiżna qed tospitana f'dara ikompli jolli l-prestiġju ta' din iċ-ċelebrazzjoni sempliċi iżda bla dubju sinifikattiva ħafna. L-għan ta' ċeremonja tal-lejla huwa doppju. Li nfakru it-twelid tal-Akkademja tal-Malti u nagħtu ġieħ lil dik il-persuna li tul ħajjita tkun tat kontribuzzjoni f'xi qasam jew ieħor tal-ilsiem Malti. Żewġ għanijiet li għalkemm mad-daqqatajn jistgħu jidhru separati, fil-verità huma minsuġin flimkien. F'Settembru tal-1920 xi ħadd bl-inizjali ċe li naħsbu li kien Franġisk Saver Karwana għamel talba fil-ġurnal Il-Ħabib biex titwaqqaf xirka jew waqda li tiġbor fiha il-kittiba tal-Malti. Fid-9 ta' Novembru ta' dik is-sena ħarġet ċirkolari tistieden lil kittiba kollha tal-Malti jieħdu sem fl-ewwel laqgħa li kellha ssir nhar l-14 tax-xahar. U hekk ġara. Propju fl-14 ta' Novembru tal-1920 36 kittieb attendew dik il-laqgħa u oħrajn li ma setgħux jattendu bagħtu ittri li fihom fissru l-intenzjoni tagħhom li jissieħbu. L-għaqda għall-bidu kienet magħrufa bħala l-għaqda tal-kittieba tal-Malti. Dan kien żmien meta l-sienna kien imwarrab, nieqes mill-prestiġju, maqbud bejn żewġ ilsna kbar, wieħed ta' imperu kbir u ieħor meqjus tal-kultura. Żewġ ilsna li fil-verità l-ebda wieħed minnhom huwa tagħna. Ħeġġa li ma bħala dawn is-sinjuri tal-għaqda meddew wonqhom għax-xogħol bil-għanewlieni li jistandardizzaw il-kitba tal-Malti u jxerdu l-letteratura tajba bil-Malti. Għax huma għarfu li dan l-ilsien huwa l-uniku lsien li jagħtina l-identità tagħna. Mhux biss għax huwa l-mezz ewlieni tal-espressjoni tas-sentimenti ta' poplu, iżda wkoll għax l-istess għaġna tiegħu hija r-rifless tal-ġrajiet storiċi soċjali li għaddew minnhom missirijietna. Ġrajiet li sawru ġens uniku. Din il-ħeġġa u determinazzjoni ta' dawn il-kittieba, fundaturi tal-għaqda, hija nfissra b'mod metaforiku fl-editorjal ta' Il-Malti, ir-rivista li bdiet toħroġ l-għaqda tal-kittieba tal-Malti, fil-ħarġa tal-1935 fit-tieni ktieb. Nikkwota minn dan l-editorjal li jitkellem dwar il-bidu ta' din l-għaqda. U biċċa ħaġra ta' żnied. Żomma tajjeb bejn is-saba l-kbir u l-werrej ta' jidek ix-xellugija. U biċċa tsaru żomma tajjeb bejn dawk is-swaba ta' jidek il-leminija. Bla tsara tidaqqa ħafifa u qawwija fuq il-ħaġra. U inti tara toħroġ xrara sabiħa li tista' tkebbislek il-lixka u tagħmillek in-nar. Donnu fil-ħaġra hemm bħal qawwa rieqda illi meta tolqotha bis-saħħa u għall-rieda tqum, tixel u taħrab. Hekk bosta drabi fil-qalb tal-bniedem ikun hemm bħal qawwa moħbija, sikta, birda, illi ma kelma li tolqotha sewwa tqum, tixel u titbiddel f'ħajja sabiħa, ta' ħerqa, ta' mħabba, ta' xogħol li jaġeb.
U hekk tnislet l-Għaqda tal-Kittieba tal-Malti. Il-ħidma ta' dawn il-membri tal-Għaqda tal-Kittieba tal-Malti li aktar tard fl-1964 saret magħrufa bħala l-Akkademja tal-Malti ma damitx wisq biex bittati il-frott bit-tfassil ta' għodda lingwistika mibnija fuq prinċipji xjentifiċi li servit ta' pedament għat-tixrid b'aktar ħeffa tal-letteratura Maltija. Fil-fatt, sena biss wara twaqqif tal-Għaqda tfassar alfabet bil-għan li jiġi mħaddem il-kittiba kollha tal-Malti u fl-1924 l-Għaqda ħarġet it-tarif fuq il-kitba Maltija, l-ewwel manwal tal-ortografija tal-Malti li 10 snin wara saret l-ortografija uffiċjali tal-Gvern, xogħol li fil-qofol tiegħu għadu l-bażi tar-regoli tal-kitba tal-sienna sal-lum. U għadda żmien u l-Għaqda baqgħet tikber u l-membri tagħha baqgħu jaħdmu qatih biex jaraw li sin il-poplu jitħaddem kif xieraq kemm fil-qasam tal-letteratura u fl-qosma kollha tal-ħajja, kif ukoll biex jassiguraw li l-sienna jingħata d-dinjità li tixraqlu f'pajjiżu bħala wieħed mill-isna uffiċjali. Ma' żmien inħasset l-ħtieġa li dawk li ddistingwew ruhom f'din il-ħidma kollha marbuta mal-istudju tal-sienna u l-kitba tal-letteratura tajba bih għandhom jiġu premjati, mhux biss minħabba l-impenn tagħhom, iżda biex iservu wkoll ta' mudell għal ħaddieħor. Kien propju għalhekk li s-Sur Gino Muscat Azzopardi ħaseb biex jibda jingħata premju imsemmi għal missieru Ġużè, l-ewwel President tal-Għaqda tal-Kittieba tal-Malti, biex iservi ta' inkoraġġiment li jkattar il-ħrara għall-ilsiem Malti u għal kull sentiment nazzjonali. Dan il-premju ngħata l-ewwel darba fl-1946 lil Duncan Sajla u fid-diskors li għamel dakinhar is-Sur Gino qal li kellu żewġ xewqiet. L-ewwel li ma jħallix isem missieru jintesa' u t-tieni xewqa kienet li jara l-ilsien Malti li tant ħabb missieru jibqa' miexi l-qudiem. Għalkemm dan il-premju fil-verità ma waqfitux u ma ffinanzjatux l-Akkademja, nistgħu ngħidu li kien frott il-ħidma tagħha u sa mill-bidu nett kellha sehem importanti fid-deċiżjoni tar-rebbieħ. Il-premju kellu jibda jingħata fl-4 ta' Awwissu ta' kull sena, għeluq il-mewt ta' Ġużè Muscat Azzopardi. Iżda ma' żmien, minħabba li f'dan il-perjodu ħafna nies ikunu msefrin, ġie deċiż li jibda jingħata propju fl-14 ta' Novembru, jum it-twelid tal-Akkademja. Skont is-Sur David ta' Ġus Muscat, ex-arkivista tal-Akkademja tal-Malti, jidher li dan il-premju ngħata l-aħħar darba fl-1972 lil Carmenu Vassallo u Anton Buttigieg. Madankollu l-Akkademja dejjem baqgħet temmen fl-importanza ta' premju simili. U fil-laqgħa tal-Kunsill tal-Akkademja tas-27 ta' Frar 2013, il-membri qablu li l-Akkademja għandha tissokta tradizzjoni sabiħa li tingħata il-Midalja tad-Deheb Ġużè Muscat Azzopardi lil dik il-persuna li jkun jixirqilha dan il-ġieħ għall-ħidma tagħha, letterarja jew lingwistika fil-oqsma tal-Malti. Fit-30 ta' Settembru 2016 fl-oħra tal-Kunsill ittieħdet id-deċiżjoni li f'jum l-Akkademja terġa' tibda tingħata Midalja tad-Deheb li però kellha tibda tissejjaħ ġieħ l-Akkademja tal-Malti. Din il-midalja tingħata lil min ikun iddistingwa ruħu l-aktar b'ħidma fuq tul ta' żmien għall-iżvilupp tal-ilsiem Malti u jew tal-letteratura Maltija biex iservi ta' ispirazzjoni u mudell għal kittieba u studjużi oħra tal-Malti. Il-proċess huwa wieħed trasparenti. Il-Kunsill jieħu ħsieb jibgħat dokument uffiċjali lill-membri tal-Akkademja u permezz tiegħu li msieħba jinnominaw persuna li fil-femma tagħhom ikun ħaqqa dan il-premju. Il-ġurija magħmula mill-President tal-Akkademja tal-Malti flimkien mal-President tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsiem Malti u l-Kap tad-Dipartiment tal-Malti fl-Università jew delegati tagħhom tagħmel l-għażla tagħha minn fost in-nominazzjonijiet li tirċievi u tista' wkoll tirrakkomanda persuni oħra li jidrilha li jikkwalifikaw għal dan il-premju. Id-deċiżjoni tagħha tgħaddija lill-Kunsill tal-Akkademja biex jieħu d-deċiżjoni finali li s'issa ta' min jgħid dejjem kienet kompatibbli ma' dik tal-ġurija. Għax min jista' ma jaqbilx li persuni bħal Professur Oliver Friġġieri, Monsignor Lawrenz Kakija, Trever Zara, Viktor Fenek, Lina Brogdorf, il-Professur Manuel Mifsud u l-Professur Albert Borg ma jissodisfawx il-kriterji marbuta ma' loti ta' dan il-premju. U llum l-Akkademja se tkompli b'din it-tradizzjoni u tonora b'din il-Midalja tad-Deheb lil min tul ħajtu ħadem bi sħiħ mhux għall-glorja tiegħu biss, imma lil min bil-pinna tiegħu ta' kontribut tas-sew siewi biex il-sinna jkompli jikber fil-fera letterarja tiegħu u jistana b'ġeneri differenti. Lil min xogħlijiet ġew tradotti saħansitra fil-sna oħra u qed jitgawdew minn udjenza akbar. Lil min ħeġġeġ lil bosta biex jimxu fuq il-passi tiegħu.
lil min ipprotesta b'saħħa fil-ġurnali u fuq il-mezzi soċjali kull meta ħass li l-sinna kien qed jitwarrab u ma jingħatax il-post u l-importanza li jixirqulu li fuq kollox huma tiegħu bid-dritt skont il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. U għalhekk il-pjaċir tiegħi inħabbar li r-rebbieħ tal-medalja tad-deheb ġieħ l-Akkademja tal-Malti din is-sena huwa s-Sur Charles Qasa. Naħseb ħaqqu. F'isem il-Kunsil kollu tal-Akkademja nifraħ minn qalbi lis-Sur Qasa, nirringrazzjah għall-ħidma kollha tiegħu u nawguralu ħafna aktar snin biex ikompli jagħtina iżjed xogħlijiet letterarji. Jalla jkompli jservi ta' mudell u ispirazzjoni għal ġenerazzjoni żagħżugħa tagħna, l-aktar għal dawk li tassew jemmnu li l-Malti huwa l-isbaħ u l-aqwa għodda li għandna biex infissru bl-aħjar mod ħsusna u ħsibijietna bħala nazzjon li jista' jiftaħar li għandu l-sin antik u uniku bi storja kbira. Il-sin li minkejja l-isfidi kollha li ltaqa' magħhom matul is-sekli baqa' jiġġedded biex jibqa' ħaj u jaqdi l-ħtiġijiet fundamentali u jesprimi s-sentimenti ta' dan il-poplu. Fil-ġnien tal-poeżija. Jien ġbart il-poeżiji li ktibt matul is-snin u tlabt lir-riħ jitfinhom x'imkien mal-imwarbin. Imbagħad għall-kien ta' dari ħassejtni tant ħerqan fejn stajt intaffi l-weġa' magħluq berbaħitan. Mar-riħ għamel ta' rasu xerridhom fil-ħamrija ġew għalqa mhix maħduma għal bsiġar kbar moħbija. Waslet ix-xitwa kifra u x-xita saqqit l-art u f'Mejju l-għalqa nbidlet fi ġnien moni bil-wart. In-nies ma tistax tifhem u forsi titħaq bija għax jien l-għalqa nsejħilha il-ġnien tal-poeżija. Li se nkantaw issa għandha valur storiku. Rebħet l-ewwel festival ta' kant folk bil-kitarri mill-YTC, organizzat mill-YTC, li dak li llum ngħidulu l-anja tal-poplu. Kliem u mużika ta' Charles Qasa, il-Warda. Nafħanini x'tixtieq qalbek biex imħabti nurik jien. Warda ħamra kollha fwieħa naqtalik mill-isbaħ ġnien. Warda nagħti lil-maħbuba min ġol ġnien ta' Katarin. Hemm il-wart bħaddem ħamrani enna l-qlub matul is-snin. Katarin aqtali warda l-akbar waħda fost il-fjur. Jekk tkun tfuħ, jekk tkun sabiħa lil-maħbuba inti ammur. Jekk farfett jitira l-fuqa fittex warbu minnu fih. Jekk in-naħla tersaq leja tħallihiex fuqa tistrih.
حنيني جبت لك وردة حمرا حمرا بحال بيبرين دين قطعتي لك بوزة كبيرة من جول جنين تا كاترين ساكم انتي تبقى تحبني دين الوردة تبقى تفوح إما يك انت لي تبدل دلونك تدبيل تصفى بلا روح شم الفويها تعدي الوردة عرى الحمورة لون الدم قلبي تفوق بلينعة محبتك يك تطلقني تفور بلم فتيت شوريلو تعيتك وردة حمرا حمرا بحال بيبرين كانت تفوح كانت صبيحة قطعت عليك مانت كاتارين فين الوردة ايت حنيني عالش دبيلت ما ديش تفوح ما حميتت ديك محبتك مني سرقك الزازوح اما دي الوردة عالكميتة نبقى نوزة سما نموت عشالكم انتي بوت مني في محبتنا عدني مربوط وردة حمرا السميتة انت تفتكر الوديت تزمنيلو اللي تيو فضل بس التفكير
Nistieden lill-eċċellenza tiegħu l-Sur Charles Qasa għall-investitura tal-medalja. Il-kodba ta' Cornelius. Il-kodba tiegħu kienu popolari. Imma ħadd ma kien jaf min kien għax il-kodba kien joħorġu taħt il-pseudonimu Cornelius. Wara mewtu saret it-tnedija tal-aħħar ktieb tiegħu u l-pubblikaturi qalu li kien Cornelius. Dawk li kienu jafuh staġbu għax l-awtur kien ama. Kienet sorpriża kbira l ħafna inklużi qrabatu. Waqt it-tnedija, il-mara tiegħu qalet: żewġi dejjem kellu x-xewqa li jippubblika xi ktieb, iżda kien jaqta' qalbu. Meta telef id-dawl kien se jiġġennen. Bdejt inħajru biex jikteb u ħriġ bl-idea li hu jirrakkonta l-istorja u jien nittajpja dak li jgħid li hu. Imma ma rridx juri ismu u ddeċidejna li nużaw il-pseudonimu Cornelius. U meta l-kodba ntoġbu, xorta xtaq li jibqa' anonimu. Imma dak li ma qalitx waqt it-tnedija martu kitbitu fid-djarju tagħha. Il-kodba jien niktibhom u mhux żewġi. Minn dak li jgħid li noħloq storja u ngħaddiha lill-pubblikaturi. Imma lilu naqralu dak li jkun qalli hu. B'hekk żammejtu kuntent u sab fi xjeda fil-ħajja jibsa ta' dlam li sapruħu fiha. Għawil mal-tempo. Xi sente ilu iltqajt ma' Charles. U għet li kollok xi poezija hekk, ibbatili nagħmilha l-mużika. U batli din. Li titkellem fuq l-imħabba minn naħa waħda. Bħalma l-oħra tkellmet fuq imħabba li spiċċat. Imma hawnhekk Charles donnu jagħmel pass il qudiem għax jesprimi l-emozzjoni permezz tan-natura u ma jaqax fis-sentimentaliżmu. Il-kanzunetta jisimha La inti qbadt u tlaqt. Ix-xemx m'għadix issaħħan, is-sħab beda jiswied, il-qamar m'għaderx aktar fid-dlam kull kewban ħbiet. Is-siġar ma
m'għadhomx jagħmlu frott tant sabiħ u bnin. La safar m'għadhomx jannu fadal fjuri nexfin. Għax issa il-ħajja waqfet la inti qbattu tlaqt. Maż-żmien għaddej tek nistenna dak il-waqt li inti terġa' lura biex tkompli fej ħallejt u terġa' taqsam miegħi l-imħabba li inti nsejt. Il-baħar qed jitnies għajjien bil-mod inin, ma tinħass l-ebda żifa tbewwes l-uċuħ ħenjin. Kull dema saret silġa tibbis fuq il-ħaddejn, kull karba minn qalbi għalik ma tfisser xejn. Għax issa il-ħajja waqfet la inti qbatt u tlaqt. Maż-żmien għaddej tek nistenna dak il-waqt li inti terġa' lura biex tkompli fej ħallejt u terġa' taqsam miegħi l-imħabba li inti nsejt. Grazzi. Mela, l-ewwel qed nieħu l-opportunità Charles u nifraħlek tal-loti tal-ġieħ il-medalja tal-Akkademja tal-Malti. L-ewwel mistoqsija fil-fatt li insaqsik. Charles Qasa huwa sinonimu mal-karattru ta' Fra Modest. Kieku Fra Modest ma daħalx fil-ħajja tiegħek, taħseb li l-ħajja tiegħek ta' kittieb kienet tkun differenti minn dik li kienet? Iva, naħseb li kien ikun hemm differenza għaliex forsi hemm ħaġa li ftit jafuha. Jiena qatt ma kelli ħsieb nikteb għat-tfal. U kien Fra Modest li daħal f'ħajti b'kombinazzjoni illi daħħalni f'din id-dinja sabiħa ta' tfal, dina il-fantasija. U mbagħad minn hemm bqajt sejjer nikteb aktar għat-tfal. Ġifieri kieku Fra Modest ma daħalx f'ħajti, forsi kont nibqa' nikteb għal-kbar biss, naturalment il-ħajja kienet tkun differenti. Hawn min isostni li l-kittieba kontinwament anki jekk ma jagħmluhiex ċara, jiktbu mill-ħajja tagħhom, jiktbu mill-esperjenzi li għaddu minnhom. Kemm huwa l-każ ta' Charles Qasa dan? Jiena naħseb huwa l-każ ta' ma ngħidx l-awturi kollha, ma sax nitkellem għal kulħadd, imma żgur ta' ħafna. Għaliex inti meta tikteb dak li tħoss ġo fik, il-kitba x'inhi fl-aħħar mill-aħħar. Hija espressjoni tal-emozzjonijiet tiegħek, tal-ħsibijiet tiegħek, tax-xewqat tiegħek, tar-rabja, tal-ferħ, ta' kull ħaġa li tħoss.
Allora bil-forsa joħroġ, per eżempju, jekk nieħdu l-ktieb li huwa qalbi ħafna, il-ktieb ta' Barabba li nqaleb fl-Ingliż fej For Encounters, dwinu l-awtur u għallim fih hemm ħafna minni. Bbażajtu fuqi, ġifieri iva nidħol f'ħafna mill-kitba tiegħi anke fl-istejjer osra. Ftit ilu rajna dak il-feature qasir dwar ħafna mill-kodba tiegħek, ma naħsibx li kienet kollha l-lista u vera naħseb kien hemm xi oħrajn li ma L-oħrajn għadhom ma ħarġux, imma Ekku. insomma. X'inhija din il-kilba ħanajtek li wieħed jikteb u li jibqa' jippubblika, li wieħed jibqa' dej ktieb wara ktieb? Ħajti, jiena niftakar minn kont tifel, dejjem kelli ġens sħiħ xewqa kbira għadni tifel ta' ftit snin, ta' 7 snin, hekk. Kont laqqas naf nikteb u naqrat. Kilba kbira, xewqa kbira li xi darba nippubblika ktieb. Din kienet ix-xewqa, kelli xewqa oħra li nsir għallim, it-tnejn jiġifieri ħadu. Kien hemm din il-ġibda fija ma sax nispjega, u dak iż-żmien iktar u iktar hu. U kont noqgħod inħażżes waħdi hekk u biex naf nikteb u nimmaġina qed nagħmel ktieb. U mbagħad meta bdejt nitgħallim nikteb u naqra, bdejt nikteb l-istejjer, stejjer li kont noqgħod ngħid li tfal tat-triq dak iż-żmien il-ħajja kienet differenti. U konna niġru ħafna fit-toroq barra fil-għaxija niġbor it-tfal idhom l-istejjer. U kont noqgħod nikteb dawn l-istejjer f'pitazz. U mbagħad ta' parsi għandi ktieb, noqgħod nikteb ċars qasa quddiem insomma l-isem u da. Mbagħad aktar bil-mod il-mod bdejna noqorbu għall-ewwel ktieb li kien l-għalqa fuq il-luq fra Modest ta' tfal. U l-għalqa fuq il-għolja kien l-ewwel romanz. Insomma, romanz qasir imma għalija dak iż-żmien kien romanzu. Kurzita, minkejja dawn il-kodba kollha, ikun hemm żmien meta il-kitba ħanajtek tiġġamja dal-famuż writer's block u jgħidu. Iva, jiena għaddejt minna darbtej f'ħajti dik. Hija kiefra ħafna, ma ngħidlekx tossok se tiġġenni, biex ma rridx neseġera, imma tħossok imdejjaq ħafna. Isek hemm xi ħaġa ġo fik toħroġ u ma tistax tesprimi għadolok ma tistax issib il-kliem, ma tistax tikteb. U mbagħad f'daqqa waħda kif tgħaddi isu bħal żbroffa vulkan, jibda ħirġeġ ħafna xogħol. Iva naħseb ħafna awturi bagħtu minna di, kultant nemmen jien li donna n-natura ta' dik mument ta' mistrieħ biex isu consolidation għal aktar kien. Imma ikun utli mbagħad fl-aħħar mill-aħħar dan il-perjodu fejn il-kitba tiegħek. F'da sens iva, fid-darbtej tiegħek nitkellem fuqi. Fid-darbtej li ġrat li din li damet ftit xhur kull darba wara ħarġu kodba li rnexxew ħafna iktar. Ġifieri, pereżempju, wieħed minnhom kien jikteb ta' Barabba. Kien għadda wara perjodu ta' writer's block. Iva, naħseb inti isek f'dak iż-żmien li tkun magħluq tikkonsoloda ħafna ġo fik u dak li jkun hemm mbagħad kif għadlek bħal vulkan jiżbroffa. Hemm proċess partikolari li segwi meta tiġi biex tikteb? Jien naħseb kull awtur għandu proċessi regolari tiegħu. Jien personalment nħobb ħafna l-karattri, nħobb in-nies. Għalija nagħti aktar importanza lill-karattru u dan jista' tidher fir-romanzi anke rawal kritiċi iktar milli nħobb il-plott. Għalija l-bniedem jien huwa kollox, tajb l-umanità. Fil-kodba ta' tfal hemm il-fantasija li hija ġnien li tista' tagħmel tisra li trid fih, x'ngħidlek. Però bad meta niġi għall-kodba tal-kbar nibbaża ħafna fuq il-karattri, fuq l-umanità, fuq ir-realtà tal-ħajja. Pereżempju, narġa' nsemmi ktieb ta' Barabba, dak beda minn persuna li kont naf u konna ftehmna li se nikteb l-istorja ta' ħajtu, mhux biografija ġifieri, ma ndaħlu fi ktieb fuq ħajtu. U meta bda jgħid l-istorja ta' ħajtu,
li mhux kollha tista' tippubblikhom. Ħeżrem u miet daqqa waħda kelli nieqaf. Ma l-idea baqgħet hemm u minn hemm twieled il-ktieb ta' Barabba, ġifieri kollox ġej mill-ħajja minn nies ta' madwari. Meta tikteb atfal u adolescenti, ħanajtek tħoss ċerta responsabilità fis-sens il-proċess huwa differenti minn meta tikteb Iva, għal-kbar? jiena nemmen ħafna, jiena m'iniex favur u lanqas kontra ċ-ċensura, jiena nemmen ħafna fis-sens ta' responsabilità. Fatt il-kelma ċensura ddejjaqni. Jiena nħossi l-awtur għandu jkun responsabbli ta' dak li jkun qiegħed jippubblika. Tajjeb, issa qed tagħmel ktib għat-tfal, trid toqgħod attent x'lingwaġġ tuża. Hekk tikteb għall-kbar hija differenti. Personalment ma ħobbx indaħħal kliem vulgari jew grafika fil-kliem grafiku fil-kitba tiegħi. Però jekk ikun hemm bżonn u bżonn veru mhux biex tbieħ jew biex timpressjona jew biex tiġbed l-attenzjoni, hemmhekk iva. Ġifieri f'kelma waħda l-awtoċensura jew is-sens ta' responsabbiltà naħseb kull awtur għandu jkollu. Jinfluwenzawk il-qarrejja tiegħek x'tip ta' kotba tikteb jew hawn min isostni li l-ewwel ħaġa jikteb għalih innifsu u mbagħad wara l-qarrej. Le, jiena laqgħa l-ktieb tal-ġurnati għal-ġurija u laqgħa l-ktieb tal-qarrejja u laqqas għall-pubblikaturi. Ktieb dak li nħossijed. Imbagħad hekk jinogħġob, ma jinogħġobx jekk ġara xejn. Ma għalija kull ktieb huwa bħal meta twildet tarbija, kibret il-familja kif rajna hemmhekk, kibret mhux ħażin ġifieri. U dak huwa l-gost tiegħi li warajja se nħalli dawn il-karattri kollha li ħloqt. U dawn il-kodba huma x'inhu huma tal-imma valur huma, però dejjem għamilthom għax ħarġu naturali minn ġofija. Kieku kelli nsaqsik li ma taħseb li huma ħanajtek il-preokkupazzjonijiet prinċipali tiegħek u li joħorġu fil-kitba tiegħek fil-romanzi, forsi l-iktar u fil-novelli. X'tażel li ma jkunu dawn it-temi? Dejjem għandek il-preokkupazzjoni il-ktieb u se jiġi aċċettat. Sewwa. Dik importanti, għax inti meta tkun pubblikatur. Jekk jgħidlek dan mhux se nagħmlu m'iniex interessat, mhux se tieħu pjaċir. Ktieb fil-kexxu ma jiswa xejn. Dik hija waħda mill-preokkupazzjoni, però xorta mbagħad ma torbotnix illi nikteb biex ninogħġob. Mbagħad għandek naturalment wara li joħroġ il-ktieb għandek bħal meta tweled tarbija jekk se jkun b'saħħtu. Ġifieri kif se jintlaqa mill-kritiċi u mill-qarrejja. Dik xi ħaġa li hija tippreokkupak, ma m'hemmx tagħmel dik hija parti mill-kitba, mill-ħajja li kull awtur jitaqbad wiċċu magħha. Għanamlu l-aħħar mistoqsija li ovvjament il-ħin għaddej ukoll. Hawn minnu xettiku mill-letteratura, hawn min jgħid li l-kittieba qatt ma bidlu id-dinja. Hawn min jgħid forsi hum iktar b'saħħithom mill-politiċi pereżempju, li tajjeb jew ħażin taqbel jew ma taqbilx tagħhom magħhom xi forma ta' impatt iħallu. Xi twieġeb għal din it-tip ta' osservazzjoni? Jiena nemmen li l-kittieba ħallew ħafna impatt fuq il-ħajja għandha dik il-frażi bl-Ingliż depend is mighty earth and disorder. Kif ħassu l-Rivoluzzjoni Franċiża pereżempju. U stejjer oħra hija nħobb ħafna l-istorja wkoll. Len il-kittieba dejjem ħallew impenn kbir u dejjem influwenzaw mhux biss lill-popli ma anke l-politiċi fl-aħħar mill-aħħar. Bad il-politiċi jatwaw dak li qalu l-kittieba. Grazzi u nawguralek iktar kotba ċars. Grazzi. Zifna. Rajtek tisfen fil-għaxija għal-pissiġar kbar dellija. F'dawl ta' qamar kollu dija, ziffa ħelwa bellusija. Kienet zifna seduċenti dik il-libsa trasparenti. Taħt il-weraq tal-balluta
għaddaq ħelu tal-flejkuta. Wara ftit waqaft ħosbina, donna konċi ftit għajjena. Imbagħad dort brasek baxxuta biex tħol xarek is-swettuta. Ftit ħin wara ersaqt lejja u tlonk batni minn idejja. Xtaqt li kieku ħadtek miegħi biex inti tkun għal dejjem tiegħi. Imma żiffa qalb il-frijej ma riditx li nieħdok miegħi u serqitek b'ħeffa kbira biex tal-qamar sirt il-sira. Jinstennejtek terġa' lura biex isserraħ qalb ajjura, imma l-qamar għamlek tiegħu ma ħallikx titlaq minn miegħu. Nista' biss kull filgħaxija narak biss fil-fantażija. Tisfen zifna seduċenti li ddum biss għal ftit momenti. Darba l-Spartani kienu jattakkaw Ateni u rebħu u daħlu fil-belt u kienu se jkissru ikissru jaħarqu u jagħmlu ħerba dak iż-żmien hekk kien. Però sabu grupp ta' nies qed jirreċitaw il-poeżiji ta' Omeru u qalu daw ma noqtluhomx għax daw iħobbu l-poeżija. U l-kanzonetta li ġejja hija poeżija ta' Charles. Il-kliem huwa tiegħu, jien għamiltlu l-mużika, titratta fuq l-imħabba wkoll. L-awtur qiegħed jiggranfa ma' mument imma jaf li għada malli jisbaħ dil-ġrajja tkun għaddiet. ħallini nserraħ rasi fuq sidrek f'dan is-skiet taħt qamar mimlidija jitbissem mismewwiet. Ħallini nisma' leħnek itenni kliem ta' wens għax leħnek tantu ħlejju li jfewwaħ daqs l-inċens. Għax għada malli jisbaħ dil-ġrajja tkun għaddiet u minna kull ma jifdal xewqat u tifkiriet. Għax għada malli jisbaħ dil-ġrajja tkun għaddiet u minna kull ma jifdal xewqat u tifkiriet. Ħallini nżommlok idek hawn nibqgħu intu jien f'dil-ħemda bot minn kollox ħajjitna ssir bħal ġnien. Ħallini mmelles xarek safrani bus lir-rieħ fil-waqt li nħadnek miegħi biex qalbi ssib mistrieħ. Għax għada malli jisbaħ dil-ġrajja tkun għaddiet u minna kull ma jifdal xewqat u tifkiriet. Għax għada malli jisbaħ dil-ġrajja tkun għaddiet u minna kull ma jifdal xewqat u tifkiriet. Grazie.
Charles għalli li l-qari li jmiss huwa mfassal fuq fatti li seħew tassew. L-erf ta' Kili. Fil-Parlament Malti kienet għaddejja diskussjoni taħraq bejn l-oppożizzjoni u l-gvern dwar l-IVF u l-ifriżar tal-embrjuni. Kienet diskussjoni li ġibdet l-attenzjoni ta' ħafna fosthom dawk il-partitarji akkaniti li ta' kuljum kienu jinġabru madwar l-imwejjed fil-bar tal-gazin jew fuq il-bankina, jixorbu xi fliexkun birra jew it-tef it-tazzi tal-ħġieġ. Fosthom kien hemm Kili, anzjan li meta rtira mix-xogħol minn mal-gvern, il-mara bdiet taraħ xkiel ma' saqajja u ħajritu jibda jmur jiltaqa' ma' ħbiebu fil-gazin. Kili, ubbidjenti għall-aħħar sa minn dakinhar li żewweġ, ma' 8 ta' filgħodu kien jitlaq il-barra mid-dar. Wara nofsinhar kien jieħu nasa u f'għalaxija jerġa' jmur jiltaqa' ma' ħbiebu fit-tieni dar tiegħu, il-gazin. Lejla waħda, meta reġa' lura d-dar, Kili qal lil-martu: għax hekk konna qed ngħidu jien u sħabi tal-gazin. Min irid jagħmel l-HIV għandu kull dritt li jagħmlu u l-ifriżar tal-imbroljuni naqbel miegħu jien. Għaliex le? Martu ħarset lejh, tfewqet waħda kbira, qamet u bdiet tisbarazza l-mejda. Ma kienet fehmet xejn minn dan kollu. Illum għandna magħna lill-kittib magħruf Charles Assam. Għalik, x'inhi l-letteratura? Għalija l-letteratura għandha żewġ għanijiet importanti. L-ewwel wieħed huwa l-komunikazzjoni tal-ħsibijiet u x-xewqat tiegħi ma' dawk ta' barra. Issa meta ngħid dawk ta' barra m'iniex qed nalludi biss għall-qarrejja, imma anke dawk li jien ma nafhomx. Sewwa kull kittieb kultant jaħseb jgħid min jaf qed jaqra x-xogħlijiet tiegħi, min jaf minnu. Ġifieri dan il-kuntatt ma' nies li ma tafhomx jew nies li tafhom għalija jagħtini soddisfazzjon kbir qed inwassal dak li għandi fija. Tajjeb. It-tieni importanti ħafna fil-fatt huwa it-titolu tal-istudju li għamel Charles Briffa dwar il-kitba tiegħi. Li ruħi dejjem tfittex. Jien għandi mistoqsija kbira f'ħajti li laqgħat kelli tweġibu naħseb qatt ikolli. U dejjem nistaqsi għalfejn qegħdin. Li huma l-akbar żewġ misterji? ċoħe li huma l-akbar misterju, miż-żewġ misterji kbar li jorbtuna l-bnedmin kollha. It-twelid jew il-mewt. Mhux qed ikun pessimista, qed ikun fattwali. Sew huma żewġ affarijiet li qegħdin hemm. Ħadd ma jitwiled ta' xerit, ħadd ma jmut ta' xerit. F'każijiet eċċezzjonali. Imma il-fattu li dawn huma żewġ misterji kbar għalija. U dejjem nipprova permezz tal-karattri li noħloq, permezz tal-kitba, permezz tal-istejjer, nipprova nsib it-tweġiba li qatt ma sibta. Jekk tara l-poeżiji tiegħi tissemma ħafna li. Il-problema tal-eżistenza tal-bniedem. Dik hija l-letteratura għalija. Ok, allura mbagħad x'tagħmel il-letteratura lik li forom oħrajn ta' kitba ma jagħmlux? Bil-letteratura tista' tistaqsi aktar din il-mistoqsija u tipprova ssib tweġiba għaliha. Nipprova nsib ġol letteratura. Issa, kemm il-letteratura illi nikteb jien, u anke dik li naqra. Ektib għal-letteratura li jiena, kemm meta naqra u kemm meta nikteb, hija tiftixa kontinwa. U inti ktibt proza, ktibt poezija, ktibt tfal, għall-adolescenti, kif tażel il-ġeneru li se tikteb qabel ma tibda tikteb? Ma għalek jien nħobb nesperimenta, ġifieri, u nipprova nidħol f'kull ġeneru. U l-ewwel ma nagħmel l-ewwel esperiment, jekk jirnexxi ngħid orrejt hawnhekk, jekk ma jirnexxix noqgħod pass lura għax ngħid mela mhix il-linja tiegħi din. Però kollha tista' tgħid missejthom il-ġeneri. Kif nażlu? Fil-fatt ma nagħmilx għażla minn tiġi l-idea, jiġi l-ħsieb, niġi jinnaf ispirat minn ħafna affarijiet, nista' qed nitkellem ma' persuni jgħidu nofsa kelma. U mill-ewwel tfaqqas xi ħaġa. Mbagħad nibda naħdem fuq il-ktieb. Naturalment, mbagħad jiena dejjem sewwa nadatta ruħi għall-ġeneru li qed nikteb fih, tfal mod u għal bar mod ieħor.
Ħaniħdu f'xi tal-bidu issa. Kif bdejt tikteb u meta u għaliex? L-interessanti. Għatta ħafna drabi ma jkolli nirrepetija. Jiena trabbejt fi żmien differenti ħafna mill-lum. Meta traffiku, toroq tagħna kienu ta' nies. Infatti George Peresso f'intervista kien għamil li jsejjaħ li ir-raġel ta' triq f'sens tajjib. Għal xi toroq il-karozzi, konna niġru barra. U meta konna neqfu nilagħbu niġru tfal, li ġifieri kelli xi 8 snin, qed nitkellmu 70 sena ilu, sewwa. Kont niġbor it-tfal, speċjalment fis-sajf fuq xi tarġa, għandna minn trab, u noqgħod ngħidulhom l-istejjer. Jiena minn dejjem kont inħobb ir-rakkonti. Nismagħhom u ngħidhom. Sa żmien ma kontx għad noħlob li niktibhom waqqas kapaċi niktibhom. X'jiena l-iskola bdejta ta' 6 snin, ġifieri dont ma bdejt nikteb u naqra. U kont ngħidulhom dawn l-istejjer li kont nivvinta ma jispiċċaw qatt u tfal kienu jieħdu pjaċir jisimgħuhom kollha madwarja, kont nagħmel ħin twil. Bad naqra bdejt niskopri din il-ġibda kbira għal kitba. U darba minnhom li kien għalija turning point importanti ħafna f'ħajti, ktibt storja. Kellna lezzjoni tal-Malti ma' Ġusi Ketkuti l-Leċeo, kont Form 2, u għadħanu li jielu. U għarajti li għed miktuba fuq pitazz ta' servizza u dik. U ra, tab li waħda fuq spaltijek għalli 3 kelmiet illi baqaw impressjonati f'moħħi. Dak iż-żmien l-iskola kien jgħidu ma bil-kudjom mhux bħallum bl-isem. U għalli qasa kompli jikteb. Tlajt is-sema u. U bdejt nikteb l-istejjer, ma li tikteb l-istejjer żommhom bid-dar ma jiswa xejn. Mbagħad bdejt bil-mod il-mod kont niltaqa' ma' ħabib tiegħi li m'għadux magħna f'ħanut ta' il-kafe l-Ħamrun, x'joqgħod il-Marsa ma konna ħafna ħamru, konna nqogħdu naqraw l-istejjer il xulxin u l-poeżiji l xulxin. U darba toħna kemm sindumu naqraw lil xulxin. Ta' missens. Għatlhom bżonn noħorġu fil-pubbliku. Li toħroġ dak iż-żmien biex toħroġ ktieb kienet ħolma. Imma kien hawn li kienet ħaġa tajba ħafna. Kien hawn il-gazzetti li kellhom il-paġna letterarja. U niftakar morna għand l-editur, Carmen Wallu l-Galja, tat-Torċa dak iż-żmien, li kienet popolari ħafna bħala paġna. U dan kien iġib ta' awturi stabbiliti biex bħalna. Konna naqra postontużi, ngħidha ġifieri. Kemm kellek żmien f'dak? Kont il-leċiju se nagħmel low levels, u Form 5, ġifieri konna niżgħar. Ma morna. Kienet l-ewwel storja li pubblikajt, mhux li ktibt. U għatlu nixtuq nagħmlu storja fil-paġna letterarja, ħares lejnek, għalna kemm qegħdin, qegħdin xi 16, konna ħbieb l-Ħamrun. Għalliva tuhom li narhom u nibda nagħmel paġna likum u semmija l-ewwel inwar. U tiegħi kienet deret l-ewwel waħda b'nidem bl-qalb niftakar ħriġt kmieni filgħodu biex ixxi gazzetta u nara min jixtri ħares kienet is-sodisfazzjon tal-bidu, pass importanti ħafna. Imbuttatura enormi li ma waqafx. Mbagħad nikteb fil-gazzetti l-imbola u mbagħad biex ma ntawwarx ħafna ħbtejt noħdem fil-ktieb jindejjem noħroġ romanz u nsir teacher nagħmlu ġifieri. U niftakar kien hawn l-istess, tat-Torċa kienu jagħmlu dawk iġibu romanz f'nofs il-gazzetta u mbagħad in-nies jippublikam u ktibt l-ewwel romanz laqgħa fuq il-għolja. Naħareġ fl-1968, ġifieri minn hemm nibda nottien il-karriera ta' kittib, sewwa mhux minn qabel għax qabel. Issa ħaġa li forsi nies ma jafuhiex, jorbtuna ħafna imma l-kitba ta' tfal, però s-sabaħ hi li jien qatt ma rid nikteb għat-tfal. Jien dejjem kont noħlom li nikteb ir-romanzi u l-novelli. Imma kien ġara li kien hawn Children's Zone li kien joħroġ Joseph De Manuele dan ħassu ħażin u t-tifel tiegħu Johnny De Manuele bdew ħsiebha billi konna ħbieb għax konna training college flimkien. Kien jaf li nħobb nikteb. Għalli tibda tagħmilli xi stejjer. U tani l-isem biex tiegħi, Fra Modest. Dan għamar id-dar fl-uffiċċju ta' missieru, mhux missieru kien koma. U
sa pakket li għadu kif ġie mill-Italja, kien hemm logo, ma nafx logo tkun biċ-ċomp, mbagħad ikun hemm l-isem żomma, waħda fuq biċ-ċanjama. U din logo kienet Fra Modest, ħadd ma jafx x'inhu da Fra Modest u x'kien se jagħmel bih, ma se jgħidilna. Ġifieri kellek l-isem u trid L-isem għalli joħloq kollox, ma sabaħa kienet illi jatlu kemm għandi żmien għal jumej. Għalli mur biħant Muscat għax ċin rizun għetu xko 15. Insomma, xloq dal-karattru Fra Modesti, minna li jasena m-istorja waħda u daqsek. Imma, kif daret l-ewwel storja rruħ fil-kantina, kienet storja tfal. Sattant Fra Modest kien għadu, f'moħħi kien għadu karattru biss, mux kif inu issa. Tant irnexxi di, illi kellu jaġa jistampa, u ġiġri d-dar għalli għara ma taqaflix, għalli għax għamilna ħiet. Għalla maħna, sa torbotni, għallu mux waħda kura nistax. Anyway, u spiċċajt biex xrixt. U tal-izmin, sitt kodba, ktibt 100 fuq il-mit storja, u għadu għaddej, sallu. 53. Fra Modest għanaj biex naqtaqa fil-qasir. Sari kuwada. Għarajt ġibiri, u għandu l-ikbar rebħa. Għax għadda minn ġenerazzjoni għall-oħra. Tajjeb? U reba fuq iż-żmien. Li ħana mussalam l-għoli. Minn Fra Modest ħan ftit il-diskors. Inti kont parti mill moviment għaw minn letterarju. X'fisser għalik dan il-moviment u x'kien l-involviment tiegħek? Mela, ħanibdilek mill-bidu kif tħalt fih. Jena kont ħabib ħafna ta' Mario Azzopardi. U darba minnom kont qiegħed fej Għawl Ħamrun, fej gazin tal-Banda San Giuseppe, ħareġ Mario, għalli isma' għalli se nwaqfu moviment, għalli ta' għaw mill-letterarju, għalli tidħol. Ma nafx xinu jilettu, speċi l-letteratura rajtu. Għalli, mela, għalli se nikbek għal-komitat. U kanna laqa, naturalment Mario ta' l-idejat tiegħu li kellu, insomma, idejat rivoluzzjonarji għala Mario, insomma. U għalija kien ifisser ħafna. Kien ifisser fis-sens li l-għamet tal-libt ħafna. Għax bek niltaqa' issa ftaħt l-orizzonti tiegħi ma' kittieb oħrajn li kellhom idejat forsi iktar moderni minn tiegħi. U kien hemm l-iktar ħaġa importanti, din il-bidla kbira tas-sittinijiet, dan il-challenge għal-letteratura ġdida. Sinċerament, per eżempju, il-poezija moderna li kibdu jibdu dak iż-żmien, ma tantx kienet tinżil li. Provajt niktibha, sa ma kontx kapaċi u tlaqta. Poezija tiegħi differenti, poezija tradizzjonali, ma biex qed ġifieri maqdara dik ta' ġifieri qed imma jien għalija ma kienx il-ġeneru tiegħi. Però xorta kont nammirhom u xorta kont ġifieri u kont nieħu sehem f'attivitajiet tal-moviment. Darba minnhom imbagħad kont għamilt li se nsemmi għax importanti, kont għamilt serata f'isem il-moviment Ameter u Ħamru kien hemm post jismu Sanremo, llum ma nafsar minnu, sala. U kont għamilta by candlelight, insomma kienet għal dak iż-żmien kienet xi ħaġa mhux ġdida, ma kienx hekk popolari. U kienu ġew ħafna nies. U niftakar Viktor Fenek kien għamilli rajta b'sabiħa fil-Malta News, kien editur letterarju. Imma dan il-challenge li offra l-moviment illi żgħażagħ bħalna li dak iż-żmien kien ħafna enerġija bħallum. Illi bdejna noħorġu affarijiet ġodda minnu ħareġ ħafna ġejt anke għalija personali. Jiena tallimt ħafna. U tidentifika perjodi differenti fil-mixja letterarja tiegħek? Per esempio, waħda mill-iktar u periodu differenti ħafna nara jiena. F'ta' tfal mhux daqshekk, għax imbagħad bdejt kont għamilt textbooks li ma tantx kienu ma dokkum biex jiddaqqassu nitkellem fuqhom kważi. Kien hemm raġuni u sew ġiet imma mbagħad pereżempju fejn jidħlu romanzi pereżempju kien hemm qabża kbira. Meta għamilt l-ewwel tlieta għalaqla fuq il-għolja, Colin u Stefan, kienu differenti. U mbagħad bdejt inħoss li mhux dal-istil m'għandix nibqa' bih, għandi nagħmel xi ħaġa differenti. U ħriġt il-Seħer tat-Tempju li kien isu halfway, għamel l-ewwel qabża kbira għal
għal stil iktar fej daħħalt ftit anke psikoloġija, xaxin psikologu, ta' ġifieri, ma bdejt nifoka aktar fuq il-karattru. Mbagħad ħarġt għalej mill-appartamenti forsi ta' Barabba u dawka kienet it-turning point kbir hemmhekk qabża fl-istil. L-aħħar wieħed naħseb il-kien proġett nisdet nara id-dar fil-kantoniera, mort aktar għal kien fuq karattri, imma iktar fuq storja. Fil-novelli l-istess, novelli l-ewwel kont għamilt fuq il-adba gallerija mit-toroq tal-raħal. Illi l-idea kienet illi nixbor stejjer bbażat fuq karattri niftakar meta kont tifel u żagħżugħ. Speċi ta' autobiografija moħbija. Mbagħad wara għamilt autobiografija. Imma mbagħad mort tal-aktar stejjer iktar naħseb jiena bsejn bħal stejjer veri l-għadmaġraw, rakkonti griżi u burraxkija. Kif taħseb li dak li kien qed jiġri madwarek affettwa l-kidba tiegħek? Diskussejnija ftit meta semmejna t-tfulija tiegħek u kif din. Kollox jaffettwa, naf inti il-ħajja il-ħajju. Ġifieri jekk għandek dawnek għandek il-familja. Għalhekk jista' jkollok avvenimenti fil-familja, kollu żbieħ li jaffettwak. Il-ħajja soċjali. Il-ħajja politika li għaddejna minnha dik affettwatni bil-forsu. Ma xiexta. Il-ħbib li kollok, il-xogħol tiegħek, kollox jaffettwak. Issa hawn min darba niftakar Oliver kien ta' tal-eżempju, kien sabaħ ħafna. Għal għandek nejn minn nies mixjin ġoġnien u hemm fjura sabiħa. L-awtur, il-poet, u jgħid il-poet, ma l-poet qed jifhem l-artist, ħares leha u jibda jimmaġina ħafna affarijiet. Liħor li mhux artist qed jara l-istess fjura jibqaddej. Forsi jgħid kemm sabiħa, jekk ma jaqtaħiex u jagħmilha. Imma u dak huwa li inti kull ħaġa li tiġri fil-ħajja taħseb fuqha tirrifletti fuqha u forsi minnha tipprova toħroġ xi ħaġa mhux tħalliha għaddejja. Naħseb hemmhekk jiddefinixxi l-awtur. Kif tħares li l-iżvilupp li seħħ fil-letteratura Maltija minn meta bdejt tikteb inti sal-lum u l-fatt li għadek tikteb jgħin ukoll biex? Kien hemm żvilupp enormi u l-għannet tħares grazzi għall-awturi u anke pubblikaturi li investew ħafna. Sagrifiċi kbar, naf, ġifieri. Sar progress enormi. Il-kwalità tal-kodba u n-numru biżżejjed. Mela kont fil-kunsil tal-ktieb jien. Takar kon għamlu l-fira, kien għal-barranin. Darba minn kien waħda minn għal-jam l-Iżvezja kif takar tajjeb. U anke meta kont it-Turkija, il-konferenza tal-Tampinar. Kun ħafna awturi u niftakar waqt li kal waħda minnhom Norway, għat li kem toħorġu kodba Malta fis-sena. Tela bejwet joħor daqqa 100-120 jkunu kollha jkunu għav mill-premju li joħorġu għal-ktieb. Baqt ħares lejha, għat kif jista' jkun. Tela bekku jien. Għat għaskem miżajra Malta. Kif jista' jkun? Kienu jissoprendu ruħhom bil-kwalità. U jiena tellajt ħafna kodba miegħi. Għallejtu hemmhekk. U meta rawu exchange ta' kodba u hekk. Baqgħu ċassati, bħala production, materjal ovvjament ma fehmux imma tispjega xemm. Dik naħseb għal progress kbir. Li jinkwitani huwa se jkun biex nkun għatta dik. U naħseb se tkun mistoqsija lil nies ma nafx. Ma nimmaġina mhux il-letteratura issa, il-Malti. Kon se nsaqsik fil-fatt fuq kif Jiena tara l-middle issa xi jaħd. Però għandi weġa kbira illi wasalna fl-istat fejn qed insibuha diffiċli li nitkellmu bil-lingwa tagħna. Nidħol f'ħanut. Li nċempel telefon. U tgħidli, I don't speak Maltese, speak English. Kultant ċerta arroganza. L-isptar li biex jippruvaw. U naf li qed jagħmlu kursi se jitalmu. Imma tidħol fi kwienet, pereżempju, tidħol f'restorant. Di tweġġani. Issa jien nifhem u qed għax ekonomija mhux ekonomija. Jiena orrajt veru. Jiena m'iniex ekonomista u ma nifhimx. Imma jien inħoss
illi qed issir ħafna sar. U qed naradi fit-tfal. Ħafna tfal għas qegħdin jitkellmu bil-Malti. Ġeneratur tagħhom Maltin, tkellimhom tgħidlek tkellmu bl-Ingliż għax m'hemmx bil-Malti. Ġifieri di troġġena ħafna. Naħseb li tissir xi ħaġa issa m'għandi xejn kontra ġifieri l-barranin u m'għandi xejn kontra l-Ingliż, anzi importanti, il-bilinguliżmu jiena favuru ħafna. Ġifieri dik qed tweġġani. Eccellenza, President tal-Akademja Malta għal-Malti, mistednin distinti. L-unet nibda billi nifraħ l-Sur Charles Assa għal dan l-onur prestiġjuż li għati rikonoxximent lilek, Sur Assa, u għal-ħidma tiegħek bres il-letteratura Maltija u l-sienna il-Malti. Għal darbohra nifraħlek. Dan rikonoxximent jiżdied ma' bost oħrajn li ngħatajt li magħhom hemm ukoll il-medalja għal qadi tar-Repubblika li ngħatat lilek mill-predeċessuri tiegħi fl-2012. Ma naħsibx li għandi għalfejn nżid aktar ma dak li smajna sissa u li ntqal sissa u dwar ir-riflessjonijiet li l-kelliema ta' qabli taw huma jispjegawna dwarek matul din il-lejla. Jiena nistaqli Sur Assa nafu xi ftit permezz tal-kitba tiegħu. Ma rridx ngħid li jiena xi wieħed li naqra ħafna bil-Malti, imma li jiġi f'moħħi ovvjament huwa l-karattru li għamilna ħafna referenza għalih, karattru ta' Fra Modest, li kulħadd sema bih. Dan huwa wieħed mill-ħafna karattri u personaġġi li jagħmlu fil-letteratura li ħarġet bil-pinna tas-Sur Assa. Interessanti kif fil-fatt Charles isib ispirazzjoni tiegħu kif spjega n-nessa mill-personaġġi li jiltaqa' magħhom minn żmien għal żmien. Josservhom, jistudjhom u mbagħad jiddiskrivihom fil-kotba tan-noti li ġor miegħu u minnhom jislet il-karattru mixtieq. Il-pinna tas-Sur Assa iddur mal-umanità, ma' sitwazzjonijiet u l-karattri ferm attwali għal żmienna. Dik l-impressjoni li imnebbaħ mill-osservazzjonijiet dwar il-ħajja ta' kuljum mal-daqstant nistgħu nqisuha bħala riflessjoni dwar l-imġieba tal-bnedmin stess. Jiena ma nistax ma nqabbilx il-pinna ta' Assa ma' pinsel ta' xi pittur. Flok il-ktieb tal-iskizzi li jġorru magħhom il-pitturi, Assa jġor miegħu l-ktieb tan-noti li spiss ikun xi djarju laqat wantuża għal skop oriġinali tiegħu u li fih iżomm għal-futur l-iskizzi, in-noti u l-osservazzjonijiet li għamel ta' dak li ta' dawk li jkunu ltaqa' magħhom fil-mixja tal-ħajja ta' kuljum. Flok il-pinsell jew il-kuluri, is-Sur Assa għandu il-pinna li permezz tagħha jgħaddi mill-ispirazzjoni għall-kitba u minn hemm għar-ritratt, il-portrait li jpenġi l-pittur. Impitter bil-kuluri tal-kelma Maltija. U l-refriġieri jiddiskrivih tajjeb ferm. L-impenn tiegħek Sur Assa jgħidilna l-mibkel refriġieri u dak li tagħti l-ħajja lill-karattri ta' kitbietek. U hawnhekk nixtieq nikkwota lil Maħbub Friġġieri. Nikkwota personaġġi differenti isawru dinja mlewna u mżewqa li fiha Assa dejjem irnexxielu jixħed il-karatteristika ewlenija tiegħu ta' awtur li jżewweġ il-ġrajja u l-kummenti u jikteb b'rispett kważi b'imħabba lejn il-karattri tiegħu u jipinġi il-kuntest bid-devozzjoni ta' ritrattista. Nieqaf nikkwota hemmhekk. Kultant ukoll fir-romanzi tiegħu stess, is-Sur Assa jitfaċċa hu stess l-awtur innifsu hekk kif jissieħeb mad-dinja fittizja li joħloq hu stess imnebħa mir-realtà ta' kuljum. U bħal-pittur biex nkomplu bl-analogija tal-pittur, bħal-pittur li jpitter ir-ritratt tiegħu stess fil-kwadru li jkun għadu kemm sawwar ħafna jagħmluha, ikoll hemm il-portrait x'imkien tiegħu. Dal-każ
Is-Sur Qasa jingħaqad mal-personaġġi li jagħmlu fit-tila immaġinarja li hu ikun għadu kemm Pitter kemm spjega fil-letteratura fejn il-karattri jieħdu l-għamla u s-sura tal-ideali tal-awtur bl-istess mod li l-pittur jagħti ħajja lill personaġġi li jagħmlu fit-tila magħżula għal kwadru li jkun Pitter. Iżda kif smajna wkoll is-Sur Qasa huwa wkoll għalliem. Sur Qasa prattika l-professjoni ta' edukatur għal ftit anqas minn 40 sena. Matulhom m'għandix dubju ltaqa' ma' bosta u bosta ġenerazzjoni ta' studenti waħda issegwi lill-oħra. Jien nismagħhom jgħidu li l-għalliem jitwieled, però li tkun għalliem hija vokazzjoni mbagħad. Hija sejħa. Għaliex l-għalliem hu wieħed mill-pilastri li fuqu tistrieħ is-soċjetà tal-futur. Bħalma Sur Qasa sawr lilna l-karattri tal-kitbiet tiegħu mir-realtà li ltaqa' magħhom kuljum, ma rridux ninsew kemm sawar karattri ta' studenti b'valuri li ma jinbidlux mal-moda jew maż-żmien u għaddej żmien. Għaliex għax is-Sur Qasa hekk kif għandu jkun jimxi maż-żminijiet ma jfissirx li tkisser il-valuri tajbin u fundamentali, ma tibqa' żomm il-valuri tiegħek. Jalla l-pinna ta' Sur Qasa tkompli tagħtina pinzellati tal-karattri ħajjin li jagħmlu fil-letteratura hekk kif minn nebħa minn dawk li ta' kuljum jiltaqa' magħhom. Jalla wkoll karattri li fforma bħal edukatur tal-istudenti tiegħu ikomplu jħaddu l-valuri li tagħmlu minn għandu. Imnebħa mill-istess rispett u mħabba lin-not Oliver Friġġieri lejn il-karattri li jagħmlu f'kitbietu. Għal darba oħra u mill-ġid nifraħlek u nawguralek, Sur Qasa. Grazzi ħafna. Nagħlqu dan il-programm billi nirringrazzjaw lil dawk kollha li taw sehemhom fih, nirringrazzjaw lilek, Eċċellenza, li mill-ġdid għoġbok mhux biss tippatronizza din l-investitura, imma wkoll bħal snin ta' qabel għoġbok tospitana f'dan il-palazz tant sabiħ. Nirringrazzjaw lill-uffiċjali fl-uffiċċju tal-President li jagħmlu dak kollu possibbli biex serati bħal dawn ikunu suċċess. Nirringrazzjaw b'mod speċjali lis-Sur Paul Valletta, lis-Sur Charles Marsh u lis-Sur Vince Kirkop u l-ħaddiema tiegħu tal-għajnuna li dejjem sibna minn għandhom. Nirringrazzjaw lill-mużiċisti s-Sur Mario De Bono u s-Sur Paul Busutil Delbridge, l-Qarrejja, l-Dipartiment tal-Malti tal-Università, għal-filmat bl-intervista ta' Sefora Franka Lanza ma' Charles Qasa. Fl-aħħar nett, nirringrazzjaw lilkom li għoġobkom tinaqdu magħna u taqsmu dan l-apprezzament xkejken tagħna mal-ħabib tagħna s-Sur Charles Qasa. Issa ġentilment, nitlob lill-Eċċellenza tiegħek u lill-membri tal-Kunsill biex jersqu flimkien ar-ritratt tal-okkażjoni mar-rebbieħ. U fl-aħħar nett, narrafkom li aħna l-kol mistednin biex nitilgħu fil-palazz għal reċiviment xkejken. Grazzi u lejla tajba.